Lura maħna, ħan fakkarkom għala rigward il-kompetizzjoni li għandna fil-paġna tibtek fuq Facebook huwa l-aħħar ċans biex titlu fil-kompetizzjoni tagħna. Hemm kompetizzjoni ta' Chic Choice Dekert in Emporium kull ma tittamel idħol issa, għamel like fuq il-logo u tista' terbaħ 200 euro voucher xton fuq fil-purtira tiegħek mingħand Chic Choice. Infakkarkom dawn ir-rigali se jintrebħu il-ġimgħa d-dieħla. Il-ġimgħa d-dieħla huwa l-aħħar programm u allura għandna festa, għandna wkoll ħafna mistednin, ħafna kurzitajiet imma insomma sa naf li ħassegħuna l-aħħar programm ta' din l-iskeda il-ġimgħa d-dieħla fl-ewwel sibt ta' Lulju. Ħanilqa' miegħha issa persuna hija ġurnalista fuq TVM, tarawha tagħmel features vera sbieħ, apparti minn hekk hija kantanta u dejjem iġib magħha l-pożittività. F'kull ħaġa li jkollha dejjem iddaħħal pożittività. Walek ankallum ħanaddu messaġġ għal dawk forsi li jħossuhom forsi xi ftit jewwis naqra hekk għaddejjem miex hemm diffiċli forsi llum permezz ta' din persuna m'għandix dubju li ħanejnukom ukoll b'xi messaġġ minn tagħha u magħha wkoll għandha tfal. Għalhekk sinjuri nagħtu merħba li Maria Muscat la Barocca flimkien ma' tfal tagħha Alaja u Alicia. Hello! Kis, mwa! Mwa! Alicia, Zaira, Leal, Kbira, u batanda Kbira l-oħra. Grazie. U du postkom. Mela, di vera nuhu għazbi, kuħan ibda bija. Għalix, Marija, anki, ja persuna, għana jitek, fissens fija mara. Alla jibirika. Alla jibirika. Pero tħobti ċajta bija. Ix-ċempju tal-abbundanza. Tħobti ċajta bija. Ħofti ċajta. U mela x'tagħmel. Kemm importanti, ma anke għal dawk in-nies li forsi xi kultant, anke għax jibdew forsi ħossuhom naqra differenti u hekk hemm kemm importanti. Taċċetta int kif inti, tapprezza int minn inti. Jiena pereżempju jekk issib il xi ħadd jikkritikak ħabba il-pisa jgħidu mela terfani inti, mhux jiena terfani lin-nifsi. U barra minn hekk jiena naħseb li vera ta' tapprezza inti minn inti, u taċċetta inti minn inti, l-qoddim il-mera. Dejjem nara li l-nifsi u nitħalli l-nifsi. Importanti ħafna ta' mela dik, kull filodi namela ġifiri. X'tagħmel? Nitbissem li l-nifsi. Fil-mera. Eħe. Biex jekk ma jitbissem li ħadd ma tul il-ġurnata. Għall-inqas inti. Għall-inqas bissem tieni l-nifsi. Għall-inqas. Però xi kultant narawha wkoll. Għanna l-għalla jgħet titħalek issa kellima. Xi kultant narawha wkoll mal jgħidu lek in-nies di. Illi idawru lek il-burdata, ġiri t-perżempju t-um burdata jibba, t-mur il-xol, ikun hemm xi ħadd forsi jkollu għalik, jew hu ħażin, u ddu lek il-burdata tiegħek. Jiena umana ġifieri tiġrilek, imma mbagħad trid iddawwara lura, tagħrif ftit sekondi jiena, mbagħad nerġa' ndawwara. Ġifieri jiena dejjem ngħid jekk madwarek għandek rieħa mhux pjaċevoli, aqbad naqaf wieħa u ġibha pjaċevoli. Pereżempju jekk nara fuq il-post tax-xogħol jien rinomata li għadi, ġifieri għal praspar, għal biex indaħħa, biex ngħid xi ċuċata, ġifieri. Jekk nara atmosfera tens, pereżempju ta' kellna iktar minn xarilu, xi xarilu insomma, u qabel il-kampanja elettorali, x-xogħol konna tens ħafna. Imma xi kultant jien naf ngħid xi ħaġa fuq xi ħadd jew jien naf li ġeġa fuqi, jien naf biex iddawar naqra dak il-bordata importanti u l-ħajja qasira ħafna ta' importanti li nkunu pożittivi. Tik hija vera ġeġa importanti, il-ħajja qasira u vera rdu ngawduha kull sekonda. U ma ta' anka f'dak li huwa diffiċli tittipprova issib is-sabiħ ukoll fil-ħajja mhux kollox ikrah. Issa t-nindur, għet naqbel ma s-setti. Le naħseb u mablu d-daw, la posta s-kontri. Issa ġiqbel mija, tajbadi. Tajbadi. Qablu l-isfar, għanna l-għawin l-lum għaddaw, qablu skont, għet nkollu jibidra għanna kullu l-tajna. Tajja. Għalaja, għalaja, għalixja, dem naraw t-fall mijak. Naf il-tfall, ifissru ħafna ħafna li kmux rdinaw ma vera. Tkun hemmhekk magħhom il-ħin kollu, Marija hija persuna wkoll li taħdem, taħdem bla nifs, ġurnalista, ix-xogħol li jkollha minn naħa l-oħra, però jien nexxiela dejjem. Tista' tgħid li m'għandekx għajnuna bħal m'għandu ħadd ieħor forsi l-ġenituri li jħdu sib it-tfal, tittamel biċċa kbira, biċċa tal-parti kollox inti. Però jien nexxielek u tagħmilha tajba. Nipprovaw, mhux dejjem jirnexxi. X'inhu s-sigriet, Mar? Le, jiena ma nħossniex li dejjem nirnexxi, ġifieri ġili jistgħu jgħidulek huma. Ġifieri, pereżempju, Alicia jkollha bżonn iktar attenzjoni fuq il-homework. Mhux dejjem inkun issa nkun magħha dejjem jekk inkun ix-xogħol u niġi pereżempju fi 11 ta' bil-lejl mhux ħanara l-homework imma mbagħad inqom kmieni u naraħ fil-għodu. Ifhem, nipprova nsib mod kif. Ma nix perfetta.
Imma dejjem insib mod kif b'xi mod vera nsejjer minixxi celebrity xi affiera, ma milli nista, milli naf. Kif tmur mal-mami għalha? Tajjeb ħafna. F'ħafna affarijiet naqblu. Fiex taqblu l-iktar hekk? Fiex taqblu l-iktar? Forsi x'ħan nilbsu l-istil tagħna. U titkellem ħafna mal-mami inti? Ħafna. U ġifieri hekk tiftaħ qalbek u hekk magħha u importanti anke għal dawk it-tfalet jarawna. Importanti li hekk ikollhom xi ħaġa, nafu kien hemm it-tfal jarawna, importanti kollkom xi ħaġa, tkellmu mal-ġenituri tagħkom għaliex daqs kemm jistajnukom u mestejnkom ħadd jew kellha anke l-iskola mal-PSD teachers u hekk. U għaliex hija? Li nħobba u meta Ma ta' xiex, tkun imqarba? Ma ta' xkun imqarba inti, jo? Għalfejtu ta' kif ħarġu tili? Ma ta' xkun imqarba, ma u le, issa t tikber, kem għandek żmien issa? Kem għandek? Seba. Seven? Għanda seven u għala għanda? Għanda xiex sena. 12 u set jikbru, mar. Et jikbru, et jikbru. U rritnajt u koll li jena peress li mandiġ ġenituri, għalaja tejni ħafna, ħafna biex tejni l-loħta, ġifiri jien meta manku fl-assenza ti għajdi l-mami taħħa. Et tifem, ġifiri. Matura ħafna. Matura ħafna, ġifiri. Kif tqum tagħmel is-sodda pereżempju tak it-tip li tgħinni ħafna, ġifieri jekk tarani qed nereq tiġi salvani. Però inti strument u llum qed nieħu gost ukoll anke biex waslu dal-messaġġ. Illi m'għandekx taqta' qalbek. Le ma tix taqta' qalbek. Fimt? F'xejn. Għal dawk li forsi kullu jien għandi tfal li ma sax il-laħħaq m'afx kif tlaħħaq di m'afx kif tagħmel. Fil-verità, meta inti tqassam il-ħin, ħatamil suċċess kollu. Tittipjana l-affarijiet sew, ġifieri jiena nsajjar minn qabel bil-forsi, ġifieri daw meta jiġu mill-iskola jdu jieklu. U ġieli tkun waħdek u tippjana sa parej kollha. Eżatt, tittipjana, però ma tixtaq ta' qalbek. Ġifieri forsi jekk hawn xi ħadd li tilef il-ġenituri bħal ma ġara lili. Ma tixtaq ta' qalbek, jekk għandek it-tfal vera jibsa nammettex qiegħda fiha jien. Imma ma tixtaq ta' qalbek, tittejtej issa ħana x'nista' nagħmel. Mhux ma nistax, tittara x'tista' tagħmel. U xi ħaġa ħa tagħmel, ħassib x'tagħmel. U anke ssib ġieli minn jgħinek ukoll, ġifieri min ifittex isib, ġifieri xi kultant issib ukoll minn jgħinek u xi kultant issib dik il-ħabib jew ħabiba jew xi ħadd fil-familja u l-imħabba sabiħa minn kull imkien, mhux vera. Naf wieħed mill-iktar hekk żmien sabiħ tiegħek u ħin sabiħ tiegħek meta jkollok il-ħin ma' tfal. Iva ħafna. U naf li tipprova tagħmel minn kollox biex toħodhom f'postijiet li jista' jkun hemm min-natura, mhux qed ngħidu ġifieri postijiet affarijiet kbar, imma l-importanti qegħdin fl-imkien. Il-kumpanija. Eħe, aħna dejjem fl-imkien, vera, aħna we're always together, hux vera. Eħe, le, kull imkien jiġu miegħi, x-xogħol jekk hemm bżonn jiġu x-xogħol, jekk jiena f'inqala li xi ħaġa, jiena f'postijiet tad-divertiment, programmi, kull imkien. Isma' il-karriera tiegħek, il-ġurnaliżmu, il-kant, imma nagħmlu miżin. Mux biex tizzan li. Fej, ole. Għax naħseb ma jeżistix. Ek sejra, għan kollu. Isma li. U tajjeb, eħe, li kifet najdu, tajjeb li. Ek. Titċaj tanka mija kien nifsa kaxaw minn juhu għali. Ole. Għaw ma stax kelmu. Fil-ħajja, sabiħ li tkunek. Isma li, namlu mizin il-kant u l-ġurnalizmu. Ikollu xeqleb ximkien, fej xeqleb liktar? Ma nejx minn għajrit nej, minn dejjem strina, ġifiri, jekk neħil il-kant kunt neħejt li qalbi, għax vera nħobb inkanta u biex nferraħ ta' ġifiri għal dik il-raġuni. U l-ġurnalizmu għamilt sentejn u nofs minn għajru, meta mort naħdem ġifiri mal-gvern u ma' ministri, kont mal-president, pero l-ġurnalizmu missajtu, missajtu ħafna. Għax kun ġofik, jgħidu titwila ġurnalista u tibqa ġurnalista. U ġifiri, liktar nħobb pjaċir nagħmel jiena l-istejjer umani, il-politika nu pieċir namel, għaw koll, ma l-istejjer umani nu pieċir namelhom ħafna. Il-fat li tagħti vuċi l-min mandux u tipprova tqajjem kuxjenza u żid dik id-doża ta' pożittività fl-aħbarijiet, jiena dik nu pieċir namela ħafna. Jiena għatla li xiex għalixja, jien kull darba nara vera taftis fena li t-tifla, u kull mużika li t-tifla, u anka Marija, t-ċala xie t-nej. Ġiena għasab t-tfala għandu minnek t-nej. Iva, knaħseb, t-tfala. Għada forsi l-iktar ek il-wej taħħa ta' kif t-ċajta għalixja t-ħob. Ejja, ħafna. T-tisfil li t-ċa?
U mela, ejja, u mħotel. Tisfil, li bieċċajja, tu għaflas, għad tisfil na bieċċa. Mela, liċċa, come on. Għad tfok fil-nofsa, u għala, għala. Tax tisfil. Għad tibna mużika, u tċaqla kem tiflaħ, tajjeb. Tċaqla, let's go. Wieħed, nejki, ta' tlaqna. Tċaqla, ej. Jalli għal-mużika. Għakullu għakum dal-għati b'għamana, proses! Ok, l-għura għamana ma' Marja Muscat u ma' Alicia għalaj għatfall taħħa illi kifadna jikbru għedin, somma, anka jinnik ber zmin jaddi mar. Jaddi zmin. Proġett illi bdejna, fatt kienet idea tijak u grazzi li anka nkol bdejt li u l-ġozmar u konna tim vera tajjepek illi kienet ċaħġu dem xtaqna milajin, jina forsi minħabba li dem najt għaddejt minn bullying u forsi ma ta' konżajr, ma maġinajt li l-lum ħankunek. Mux ħaq ċaħġa, ta' ma jina kont vera persuna nisti ħafna, kont persuna li anka biex nitkellem tipo brazi baxxuta, illum eħe, illum differenti. Għaxa ta' bil-le, forse jelek, eħe, illum, illum, għalbet il-folja. Pero dejjem ngħid, grazzi għal-karattru li forsi rabbejt, għal-qoxra li rabbejt jien, u grazzi għax-xogħol li nagħmel illum illi eħe, itik ċertu stamina. U f'dal-proġett iltqajna ma' ħafna tfal b'isem ta' bravissimi, kienet idea tiegħek, iltqajna ma' ħafna każijiet soċjali u mar tajjeb ħafna. Jiena onorata ħafna illi intom naqattu miegħi. Jiena dejjem nemmen fil-chemistry. Mela xi ħlew kemm aħna ħelwi. Xi ħlew hemmhekk qed naraw il-Giuseppe tat-tard. Irid insemmiha u nfaħħarha ħafna għax-xogħol siewex mingħajr Giuseppe ma nistax nimmaġina li nagħmel bravissimi. Kellha loġistika wkoll. Giuseppe hija assistant head tal-iskola tal-Ħamrun, primarja, arenti. U qed bis-selfies, hemmhekk konna birkirkara. U jien peress inħobbkom ħafna. L-imħabba importanti, ġifri li inti tkun tim u li taqbel importanti ħafna, dik nuża anka fil-kant jiena. Ma jiena ma nkantax ma xi ħadd li ma nħobbx, importanti li jkun hemm dik il-chemistry. Biex aħna nittrażmettu verament ferħ ġenwin ma' tfal. U jiena nirringrazzjak inti u Ġozmar li naqattu magħna għaliex bravissimi u kieku ma setax iseħħ. Fil-fatt għamilna l-aħħar session minnhalkom għax kontu msifrin u saqsi l-Ġozmar kemm ħassejn jiena vojta minnhalkom. Le, l-verità. Però li xtaqt għaliex. Għaliex vera ħarġu, per eżempju, ġili konna morru ġo skejjel, forse xerok fuq television u hekk, tisma' ċertu każijiet ta' tfal li tajtina bin-naqa tiegħi nista' nkun tajnuna. U aħna kif taf ma nagħmlu xejn ta' barra minn hawn, imma li nittrażmettu l-ferħ, tfal nemnu fihom u ntuhom il-kuraġġ kollu li għandhom bżonn. Nagħmlu affarijiet vera sempliċi rajin vera. U li tgħin ukoll għax fatt indunajt illi meta jkun għadhom bil-affarijiet akademiċi tagħhom. U twaqqaf dik innaqra kwarta u nofsija. U aħna nġennu klassi, nġennu skola bil-ferħ u l-entużjażmu, però m'għandhomux dik naħseb hija tajba ma ntelfux daqshekk mir-rutina tal-iskola. L-iskejjel kollha tjilqgħuna kull meta mmorru. U qed nagħmlu jiena dejjem ngħid tista' tbiddel dinja persuna persuna. U aħna nagħmlu dak li nistgħu u issa ħankomplu f'Ottubru li ġej. F'Ottubru li ġej nkomplu. Taqtlek li tajt għalix. Il-tajt ma' tfal, ġenituri, sma' ma' ġajtux taf l-iskola ta' t-tifel tijaj, dak imurem, dak imurem, dak imurem. U vera ħad gost, in a way, li kienem din l-konkurenza kolla, pero vera ma' xtaqċ li għalix fil-ħin li kena ma' stajni xe l-indur l-iskola kolla, pero
Dik xaqtek li s-semmi u toħroġa inti, ovvjament, għabba li inti ħriġu l-istruttura u bl-idea kolla, illi jħe il-proġett Bravissima ħaj kompli għanka. U jena nishti il-ħolma kbira ti għajra jenija li il-konċetta Bravissima li niziraw il-pozittivita. Tumur oltre mill-iskej, il maħna t-nibdew mit-tfal, għax nemnu li t-tfal u importanti li, għax t-tfal u mbati jimorru d-dar kif jġri fil-fat bi Bravissima u jajdu la mami d-dadda tafx għalx għalux għalulna li għahna. U t-tfal jixorbu. Nemnu fin għanfusna li għahna zbiħ, li għahna s-sonkunu għahna bravi. U li nemnu fil-ħolm tagħna, jew mbagħad tibda tinfirex. Għalhekk nixtieq li din dal-kuluri sbieħ li nagħtu u l-enerġija u l-imħabba fit-tfal fl-iskejjel tinfirex dil-pożittività kull imkien fuq il-postijiet tax-xogħol, fuq kull imkien fuq il-kbar. Nixtieq li mmorru l-università għax l-università jien għaddejt minnha jkollok ħafna bżonn kuraġġ għax ġieli li tkun ħataqta qalbek mill-kors għandu kun hemm dak it-toqol. Ġifieri importanti li xi ħadd ifakrek li inti tista' tasal. Dik importanti ħafna. Ħana aħna daw it-battijiet ikunu fis-sofferenzi u forsi moħbijin ma narawhomx. Ekku. Għalhekk importanti li mmorru. Il-motto sabiħ li tuża inti li aħna kollha differenti imma kollha sbieħ. U aħna kollha sbieħ imma kollha differenti. U tfal di għajdu, u xi ħaġa li fil-verità dik hi għaliex fil-fatt hemm minut niftakar ħriġ xi tfal jiena li kienu binnuċċali bħali. Mela. Għadtilhom intom binnuċċali taraw forsi iktar minn ħadd ieħor imma xorta sbieħ. U kemm laqtithom. U dik xi ħaġa, l-istess ma taqbadna ma xi ħadd forsi kien hemm waħda fiha tifla. Jiena ngħidilhom isma' jiena kemm jiena kbira, ġifieri nuża li nnifsi biex jekk hemm xi tfal li ma jħossuhomx li huma nqas minn ħadd ieħor, importanti ħafna. U jiena għadu kif inhi mar barra minn Malta, grazzi tal-law Malta forsi ma nisimgħux kważiet imma da ma xterġiex bħal barra u jalla ma tiġix. Imma barra minn Malta nisimgħu ħafna każijiet ta' self-harming u affarijiet oħra ma tinsemmihom. Li jiġu forsi minn bullying li kienu għamlu tfal bejniethom jew jinna forsi x'tiflet ma tħossix tajba jew ħabba l-ġenitu ħabba trubbija tagħha. Kemm importanti li nkunu pożittivi. Eżatt, pożittivi u li nrawmu tfal dik is-self-confidence li jemnu fihom infushom, importanti ħafna. Suġġett ieħor m'għandux jaqsam xejn imma. Marija fis-supermarket kif smuk? Fil-supermarket. Jekk tiġri titfajew. Mela, mela. Jekk titħala. Għajdu l aħjar tgħidu l x'nagħmel jien bis-supermarket. X'tagħmel? Mela mhux ili li morna. Ma semmux supermarket. Tħallna nduru ngħidu ara kamu sabiħ da ejja nġibu. Mbagħad tgħid għandna bżonn sena għandna bżonn xi serjel blu. U tiġu għall-affarijiet. Ejja jgħinu nieuma, ma tkun tkun avventura. Ekku ħana, jekk toħodha bħala. Però taf x'inhi l-problema jekk ikoll il-ġuħ, Ryan. Jekk ikoll il-ġuħ. Non fuq id-doppju, il-laħwa dak, għandu jmissik il-mutaj. Għaw, jek nara xie ġelat, nejt u le, kaxxa, nejt, lieta, lieta l-bizza. Jek ikoll il-ġuħ, nixxi ħafna, eħ? Ikoll il-ġuħ, ikoll l-sija ekkina, ikoll l-sija li nibda nixxi. U taf xie għamlu kol fil-supermarket ġilinu tajtu, jitfaw dawk id-diskina għajek, depressivi xie kultant. Jitfaw xie Celine Dion għaddejja. Biex inti ktar ma tisma' dawk id-diski ktar titfa. Fis-serjetà tiġri di, eh? Fis-serjetà. Ejja, darba għaluli. Però fil-verità meta tkun qiegħed hemmhekk, spoil for choice, jiġifieri. Mhux hekk. Is-supermarket ħa titfa u tagħmel. Mhux hekk. Eħe, bħalissa nkaj nisboka fil-ġelati qiegħed. Imma l-ar jekk pereżempju bit-trolli toqgħod tolqot il xi ħadd taf x'kienx ma tkunx ittara, bħali pereżempju. Jiena hekk nimxi bit-trolli hemm u l-awra barra l quddiem. Semgħidlek is-supermarket għandna sibtek fis-supermarket imma malaj l-istorja tiegħek meta kien hemm xi ħadd fis-supermarket u rak minn wara x'qal. Kemm inti kbira lajbierek. U x'għatlu int? Qatlu grazzi ħafna. Kota dija bit-trolli rak? Għallek kemm inti kbira. Le, beda jekkumenta mal-mara tiegħu għal lajbierek kemm għandha fuq wara kbir. U l-ewwel ma kontx ħandur, mbagħad qatlu grazzi ħafna. U nkiser minn kien imma qatlu mbagħadlu jien qatlu 7 snin tal-abbundanza fil-bibja. Ħamorru, Alex bajt is-supermarket, sibtek fis-supermarket naraw flimkien. Inselmilkom jien ninsab lestu preparat għal sibtek fis-supermarket oħra. Se nidħol ġo supermarket u nofri lil xi ħadd li jkollu x-xirja kompletament b'xejn jekk iqarreb kemm jista' jkun għal 50 euro. Faċli ħafna, biss f'dawk it-3 minuti jridu joqgħdu attenti illi ovvjament iżommu mal-baġit ta' 50 euro jmorru kemm jista' jkun viċin il 50 euro. Ħanaraw il-min ħansibullum u ħanaraw kif ħadd mur il-protagonista ta' sibtek fis-supermarket. Tlaqna! Mela, John, kif sebegħajt li għanna 3 minuti ċans. Fi 3 minuti tista' titfa' dak kollu li trid fit-trolli
importanti mill-istess soġġett ma jkunx hemm iktar, ġifier ma jkunx hemm ma sax titfa' pereżempju tlieta mill-istess soġġett. Titqarreb il-50 euro, jiġri jekk tiġi 47, 48, 49 jew 50, tajjeb jekk taqbeż il-50 jew tmur ħafna l bot inqas minn 50 euro ma terbaħx. Faċli ħafna. Preparata? Iva. Tajjeb, mela t-3 minuti ċans tiegħek jitilqu proprju, issa tlaqna ġew. Okay, drinking chocolate. Biex issajjar. Tajjeb għaddew biss 20 sekonda u ġa tefat 3 affarijiet, jiġifieri mixja tajjeb ħafna ġew. Mela ħalib. Inżilna isfel. Kemm taħseb li qegħdin? Din naħseb qiegħda. 17 euros. U fadallek żewġ minuti fil-fatt wafqu. Issa minn hawnhekk x'tixtieq tieħu? Toothpaste. Fadal propju l-aħħar minuta. Ejjeb. L-aħħar 30 sekonda. Kemm taħseb li qiegħda fil-kont? Mela fadalek titfa 25 uħra u fadal 30 sekondu li kont minnek nibda nitfa li jiġi bla doċ. Itfa li jkun li trid inti mis-supermarket kollu itfa li jkun. U l-ħin jiskadi propju 5 sekondi oħra. 5 sekondi joqgħod attenta x'titfa. Iġri. U l-ħin skada propju issa. Importanti li jkun isu 46, 47, minn 46 li hemmx ħafna inqas minn 50, però jekk inti tmur bej 45 u 50, inti tkun bekk irbaħt ukoll ix-xirja tiegħek. Naqtaw il-kundanna morru fil-cash point. Naraw. Tlaqna. Wasalna fil-cash point proprju biex naqtaw il-kundanna. Anna Alessandra ħadam lilna l-kont, kif inti? All right, bonġu. Tajjeb. Mela, awguri. Il-total ta' xirja ta' ġon ġi 69.27 20 euro iktar. Si dispjaċini, dikin jessibtek fil supermarket oħra, rruħan uqdu ftit zaħira, attentina kifat il-ta' qablek neġi miħak namil xirja, ma maħallikx ta' milli tijaj. Let neċċajta. Ħadgos ħafna però li ntqajt miegħek nawguralek ħafna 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 likom ngħidilkom biex tibqgħu miegħek l-aktar sibtek fis-supermarket u nkomplu fl-istudio. Okej, lura magħna. Grazzi bekk il-ġożmar ifakkalkom se jkoll iktar minnhom daw tistgħu wkoll anke tapplikaw fuq il-paġna ta' sibtek fuq Facebook. Mela, fl-aħħar mhux tinqas messaġġ lill-mami x'ngħidula lejha. Grazie, mami, ħobbok ħafna. Oh, short and sweet, vera, fisser ħafna. U inti? Mami, ħobbok ħafna. U grazzi ta' kollox. Oh, grazzi ta' kollox. Stuwakis, stuwakis, stuwakis. Mela, għal-Marija, għana dawir il-garantkom li kemm il-James Caterers, grazzi ħafna James Caterers u koll, l-Sinjura Michelle, l-Sur James, grazzi tim kollu tal-lajnuna l-insibu minn sena l-sena, għandkom prodotti Casa Fiesta, Dylan's House of Candy ta' kom il-ħelu, għanna u koll rigala l-Marija li tawle Karpiza, u red grazzi li tim kollu ta' Karpiza, għandek u koll prodotti tal-ħasil Kazamija u l-Fjura, grazzi l-Romano Kassar, ħanurukom xġara waqdan sibtek, nġulura għanna l-barokka, ħanalqu bil-gdid, bil-kanzun ta' tagħha, minn ftit ieħor U nhar is-sibt ġej fis-sieraq sin kwart dejjem fuq TVM il-programm ta' Sibtu Offs nhar is-sibtek u ħanalqu sinjuri bil-vuċi ta' Marija Muscat La Barocca. Grazzi, happy weekend! It's as if I've been hiding.
of the light.